Ek proprio a Roknatana tal-lum samna l-fligu u ġejna ġewwa Għawdex, ġewwa ċ-Ċittadella fil-Katedral. Infakkarkom li qed niddiskutu id-dekorazzjoni. Id-dekorazzjoni li nsibu fil-knejjes u anke f'postijiet pubbliċi. U propju ġewwa Għawdex insibu eżerċizzju interessanti ħafna li sar magħmul f'nofs is-seklu 18. Il-Katedral ta' Għawdex ġi propju mibni fuq id-diżinji tal-arkitett ċelebri Lorenzo Gafà, hekk propju lejn l-aħħar tas-seklu 17. Minħabba diversi raġunijiet, il-Katedral baqa' bla kopla. U allura, jekk m'hemmx kopla tal-ġebel, wieħed x'jagħmel. Fl-ispirtu tas-seklu 18, l-alternattiva kienet dik ta' waħda fittizja. U infatti, artist Taljan, propju ċertu Antonio Pippi, li diġà kien qiegħed Malta minħabba xogħlijiet oħrajn, imqabbad saħansitra mill-Gran Mastru, jiġi jagħmel dan ix-xogħol hawnhekk. Ġewwa Għawdex din il-kopla finta sabiex dan il-Katedral ukollu wkoll din l-illużjoni ta' saqaf li mhuwiex ċatt imma forma ta' kopla. Antonio Pippi kiseb ċertu fama. Hekk propju Malta nsibuh l-ewwel ingaġġat xejn inqas mill-Gran Mastru Manuel de Vilena li saħansitra qabdu biex ipitter u jiddekora it-Teatru Manuel. Hekk propju sfortunatament fis-seklu 19 ix-xogħol ta' Pippi ġewwa t-Teatru Manuel ġie musbuħ kollu u allura tlifna ix-xogħol tiegħu hemmhekk. Imma hawnhekk ġewwa Għawdex Pippi għal nofs is-seklu 18 jagħmel din il-kopla. Hekk l-idea mhi xejn oriġinali, infatti jibbaża ħafna fuq dik ta' Andrea Pozzo li nsibu f'San Inzio f'Ruma. Hija perspettiva bbażata ħafna fuq il-prospettiva matematika u ġeometrika li ħalliet ħafna impatt u saħansitra ġiet anke profuża bħala immaġini din l-idea ta' Andrea Pozzo. U propju Pippi jarġa' ġewwa Għawdex jilab u jintroduċi dal-element viżwali illużjonistiku. Hekk, propju meta wieħed iħares mill-korsija prinċipali lejn din il-kopla fittizja, nistgħu naraw il-faċilità u anke il-kongruenza tal-artist fejji titħol il-lob tal-linji. Hekk propju dawn il-kolonni li huma massiċċi qegħdin jagħtuna dal-element ukoll ta' massa, materja ta' kopla. Imma mbagħad insibu din il-frivolezza ħelwa fejn tidħol ħafna din id-dekorazzjoni, dekorazzjoni ta' elementi floreali u anke din l-idea ta' twieqi li jagħtu lil-għin li jiftħu lejn is-sema. L-iskema polikroma, l-iskema ta' kuluri li juża Pippi hawnhekk hija pjuttost monokroma. X'jiġifieri? Jiġifieri qed jibbaża ħafna mill-affarijiet fuq skala ta' kuluri li huma viċin ħafna ta' xulxin. Propju jikkuntrasta xi ftit u anke jżewwaq fejn jidħol imbagħad iktar id-dekorazzjoni tal-kopla nnifisha fejn qed idaħħal dawn il-pannelli bi sfond blu. L-importanza ta' dan ix-xogħol fuq livell lokali hija waħda ta' ċertu piż. Hawnhekk artist li għandu ċertu fama anke barra minn xtudna qed jintroduċi f'Malta dan l-element ta' kwadratura, dan l-element ta' illużjoni. Illużjoni li f'nofs is-seklu 18 kienet tagħmel parti kbira mid-dekorazzjoni li konna nsibu mod speċjali kemm fil-knejjes kif ukoll f'palazzi pubbliċi u postijiet oħrajn li jinsibu ġewwa pajjiżna u anke fl-Ewropa.